Mela, illum ħanamlu fl-episodju tal-lum il-crackle. Il-crackle effect, kif namlu l-crackle, nispraw li roċ tajjeb. Suppost m'għandux għalfejli, ġifieri. Mela, illum crackle effect. Hola, illum jienu Pepa ħankunu qegħdin nagħmlu il-crackle effect. Mela, x'inhu l-crackle? Il-crackle bażikament huwa prodott li tagħmlu biex inti toħloq il-cracks, ovvjament. X'iridu nagħmlu qabel? Mela, jiena ddeċidejt li ħanuża ftit kuluri biex nagħmel il-crackle fuq il-kxaxen u fuq partijiet mill-amara. Allura li rridu nagħmlu l-ewwel irridu nippreparaw il-kulur li ħajkonna taħt il-crackle. F'dal każ qed nuża l-aħmar jien biex niġi naqbel mat-tema li għandna hawnhekk. Imma mhux ħankun qed nagħmel kollu kien ġifieri. Da ħajkun il-kulur li ħajjidher minn taħt. Nuża ftit aħmaraw. Hawnhekk diġà għandna il-blending li għamilna fl-episodju li għadda, allura kull ma ħanżid ftit aħmaraw. Ħankompli mmexxih. Ma jimpurtax li hemmhekk għandna d-daqqa tal-pinsel hawnhekk. Ħanagħmel il-kexxum ta' taħt biex niġi għad-daqqa li għandna hawnhekk. U ħanagħmel ftit fuq il-biba. Sa il-kxaxen jiena ftaħthom biex inkun nista' nagħmel fuq u l-ġnub. Allura dak il-mod jiena qed inkompli mal-kulur. Issa, barra l-aħmar ħanuża ftit is-sage li użajna biex blendjajna hawnhekk. Hawn nisfel ukoll bl-eye-candy. Se qed nnotaw anke fejn għandi l-ġnub biżża bejn qed nagħmilhom mill-ewwel. Dak biex ikollna mbagħad il-continuity taż-żeba kif hi. Mela, il-kuluri lesti għażilniehom bħalissa qegħdin taraw ċappa kulur. Taqtawx qalbkom, dejjem qabel ma jkollna l-prodott finali dejjem ħanaraw dan il-naqra ċaflis biex ngħidu hekk. Issa li rridu nagħmlu rridu nħalluha tinxef. F'dal każ jiena biex inħaffef ħanuża għandi dan il-heat gun. U l-heat gun hemm minnhom bħal m'għandi jiena għandu il-power, għandu livelli ta' sħana li jista' jarmi. Mela, jekk nagħmluh fuq l-iktar qawwi u nħalluh dejjem fl-istess post li ħajġrilna u ħajqaxrilna ż-żeba. Allura noqogħdu attenti liema speed, liema saħħa nużaw u kemm indemmuha fl-istess post. F'dal każ jiena ħanuża l-iktar post qawwi, ħadd isimgħu ftit solbi bħalissa.
Mela, b'dak il-mod nixxifna. Issa, kif nagħtu il-crackle? Mela, dawn il-knisel li użajna ħanneħuhom minn hawn biex ma jfexkluniex. Issa, il-crackle meta niftħuh l-importanti li nħawduh waħda u sew. U meta napplikawh, mela, jiena d-daqqa tal-pinsell f'dal-każ tajta law. Mela jien il-crackle ħantih bil-kontra. U ma nibżawx minnu, iktar ma nagħmlu minnu dan il-crackle iktar il-qasma fiż-żeba ħatkun tidher. Jiena il-crackle kif qegħdin taraw qed nagħmlu bil-kontra taż-żeba kif żbajt. U hekk għandna il-crackle rest. Jew inħalluh jinxef jew inkella nużaw il-heat gun kif għamilna biex nixxifna iż-żeba. U jiena ħanagħmel mela kif qed taraw għandna il-crackle glaze lest fuq il-kuluri li għamilna. Dak jiġifieri fejn ħanagħtu l-kulur ħad toħroġ il-crack. Jekk innotajtuni wkoll għamilt ftit crackle fuq il-pumi. Mhux ħankunu qegħdin nagħmlu dan il-kulur mbagħad ngħidilkom darb'oħra x'ħankunu qegħdin nagħmlu dak bil-metallics. Imma ħanħalluh jinxef għall-episodju li jmiss. Mela, kif nagħtu l-effett biex joħroġ il-crackle? Issa, iż-żeba importanti li meta nagħtu l-crackle il-post li ħanpoġġu żeba fuqu ikun immissuh darba biss u raġuni l-crackle l-effett jibda joħroġ mill-ewwel. Allura il-pinsel tajjeb ġifieri bil-kontra ta' kif għattilkom l-aħħar darba li il-pinsel kemm immissuh biż-żeba darba il-pinsel irid ikun armat sew biż-żeba. Mela, u nibdew mela x'għamilna? Iż-żeba tajnija bil-mindut, il-crackle tajnih bil-wieqaf. Issa iż-żeba nerġgħu intuha bil-mindut. Mela, x'għamilna hawnhekk? Mela, l-ewwel tajna il-kulur minn taħt. F'dan każ użajna l-aħmar u kulur ieħor li huwa l-Wise Old Sage. Tajna id-daqqa tajnija bil-mindut. U mbagħad użajna il-crackle biex noħolqu l-effett u f'dal każ tajnieh bil-kontra taż-żeba. U mbagħad kif nixef, aħna nixxefnih bil-heat gun, poġġejna iż-żeba fuq, mbagħad tajnija kontra il-crackle. Issa jekk tinnutaw, ħallejt postijiet li huma ftit raffja x'jiena nixtieqa li qisu l-amara għandha ħafna passati fuq xulxin ta' żeba ta' matul iż-żminijiet. Dik it-tip ta' amara li niftakru
fid-dar tan-nannin. Bażikament hawnhekk taraw it-tażaba huma ftit raffi fiha il-crackle beda joħroġ l-effett. Allura minn taħt tibdew taraw ħireġ l-aħmar f'dal-każ. Issa fl-episodju li jmiss ħankunu qegħdin nagħtu ftit shading biċ-ċar fuq il-bibien. Saħħa.